Il-Union of Professional Educators qalet li mhux ċara li il-Union tal-Allema l-MUT seħħet strajk għas-27 ta' Novembru. Is-Sibt filgħodu ddikjarat li mhux se tkun qed tipparteċipa f'dan l-istrajk u l-appell hu għal madwar 3000 membru tagħha li jkomplu bix-xogħol tagħhom. Skont il-UPE, l-istrajk qed isir biex il-President tal-MUT u l-Union li jirrappreżenta juru r-relevanza tagħhom jippruvaw juru li għandhom il-poter. L-MUT hija l-Union rikonoxxuta u hija fdata bin-negozjar tal-ftehim kollettiv iżda l-UPE qalet li hemm diversi spjegazzjonijiet li f'dan l-istadju għandha tagħti l-MUT. Tista' l-MUT b'tajt b'mod speċifiku għaliex l-allima għandhom jistrajkjaw qalet il-UP fl-istqarrija tagħha fost diversi domandi oħra hawn komplet takkuża lill-MUT b'nuqqas ta' trasparenza. Finalment qalet il-UP li ma jistax ikun li l-allima jitilfu ġurnata paga bi-strajk minħabba dawk li sejħet self-centered leaders. Kien il-ġimgħa li l-MUT qalet li qed issejjaħ strajk u numru ta' azzjonijiet industrijali brabta man negozjanti tal-ftehim kollettiv. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni qal li l-Gvern hu impenjat li brieda tajba ikompli negozjati għal dan il-ftehim kollettiv, tant li hemm laqgħa skedata ta' konċiljazzjoni għal nhar it-tnejn li ġej. Żied li fuq il-mejda tan-negozjati il-Gvern diġà appoġġa proposti li huma sostanzjali, sostenibbli u li jtejbu l-kundizzjonijiet tal-edukaturi f'pajjiżna. Il-Ministeru qis l-azzjonijiet imħabbra f'dan l-istadju mill-MUT bħala azzjonijiet li mhumiex flokhom. Fil-fatt għandna li mhuwiex ġust lanqas fil-konfront tal-istudenti u l-familji tagħhom li meta għadejn b'diskussjonijiet jitħabbru azzjonijiet ta' dan it-tip.